Il-ħadd wara nofsinhar inħasset teżżiża f'lokalitajiet differenti fin-naħa ta' fuq ta' Malta. It-teżżiża oriġinat miċ-ċentru tal-Mediterran u tkejlet 4.6 fuq l-iskala Richter. Persuni ċemplu for News biex jinformawna b'dak li kienu ħassew. Iċ-ċentru Sismologu fl-Università ta' Malta konferma din l-aħbar li deret ukoll fuq is-sit taċ-ċentru Sismologu Ewropew. B'kollox madwar id-dinja matul il-jum tal-ħadd inħassu 45 teżżiża. Bit-teżżiża ta' Malta tkun it-tielet l-aktar qawwija. Fl-aħħar 24 siegħa saret mixja paċifika fil-Belt Valletta li talbet biex il-kannabis tiġi dekriminalizzata, ikklassifikata u eventwalment issir legali f'pajjiżna. Talba li qed toħloq kontroversja bejn min jaqbel u min ma jaqbilx. Magħha biża' ta' reperkussjonijiet li jista' jkun hemm jekk il-kannabis issir legali. Fl-istess ħin iżda tul din is-sena f'pajjiżna bil-mod bdiet tidħol sustanza ġdida li l-esperti fil-qasam iqisu bħala sostitut għal kannabis. U li iżda f'pajjiżna mhijiex illegali. Is-synthetic cannabinoids jew kif inhi magħrufa aħjar bħala spice tinxtara faċilment minn fuq l-internet u qed tasal fid-djar bil-posta. Din hija sustanza magħmula mill-bniedem u l-effett tagħha hija simili għal kannabis. F'intervista ma' One News, ix-xjenzat forensiku u espert tal-qorti Godwin Samut jgħid li personalment huwa diġà ltaqa' ma' 7 każijiet ta' synthetic cannabinoids jew spice. Din iktar mill-katt. Di. Għalija. Skont Godwin Samut mill-esperjenza tiegħu it-tendenza hija li l-kannabis hija anqas popolari minn drogi oħra bħal l-eroina u l-kokaina. L-iktar komuni bħalissa huma l-eroina u l-kokaina. Mbagħad għandek il-kannabis. Li n-nota meta jkun ġej xi żmien ta' xi parti mbagħad jisom ikun hemm iktar qabda tal-ecstasy. Jgħid li fil-waqt li hu ma jaqbilx li l-kannabis issir legali għaliex huwa xjentifikament ipprovat li għandha effetti negattivi fuq il-ġisem, fl-opinjoni tiegħu għandha tinbidel is-sistema ta' kif jiġu trattati każijiet ta' użu ta' kannabis. Illi forsi jista' jsir minflok ħabs jew minflok ħabs tul ta' żmien ikun hemm treatment offrut ħalli il-persuna ifiq mid-dill addiction għal kannabis. Jgħid li barra minn Malta dan il-proċess diġà jsir u li l-kannabis hija klassifikata bħala soft drug. Meta fit-2 ta' Deċembru kienet jala id-dibattitu dwar l-estimi finanzjarji tal-Ministeru tal-Ġustizzja, Carmif Sud-Bonici qal illi grazzi għall-investiment illi l-Gvern qed jagħmel fil-Korp tal-Pulizija, din is-sena sar biss hold-up wieħed. Illi hemm ir-riżultati. Ir-riżultati huma illi il-delitti ta' serjetà u rid ngħid illi tul dis-sena hold-up wieħed biss kellna. Din l-informazzjoni hija kollox differenti minn dik illi ingħatat 6 xhur ilu. Meta f'Ġunju li għadda kien qed iwieġeb għal domanda parlamentari tal-Oppożizzjoni, il-Ministru Carmif Sud-Bonici qal illi fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena seħħew 23 hold-up. Din il-mossa tkun interpretata bħala difiża għal kritika ġenerali li qed jiffaċċja Carmif Sud-Bonici fil-qasam tal-ġustizzja. Riċerka li għamel One News turi illi l-uffiċċju tal-Midja fil-Korp tal-Pulizija ħareġ kważi 30 stqarrija uffiċjali dwar hold-ups illi seħħew mill-bidu tas-sena hawn, b'oħrajn ma jkunux irrapportati lill-Midja. One News huwa informat li bil-hold-up illi seħħ bħal nhar is-Sibt 8 ijiem f'Tal-Pjetà, in-numru ta' hold-ups magħrufa telgħu għal 50. ċifra ferm il-bogħod mill-hold-up wieħed biss illi qal Carmif Sud-Bonici illi seħħew din is-sena. Miet fl-età ta' 75 sena Václav Havel, l-ex-president ta' dik li kienet iċ-Ċekoslovakkja, huwa kien l-ewwel li serva f'din il-kariga fl-era post-komunista fil-pajjiż u gawda rispett internazzjonali għall-istil politiku tiegħu. Havel beda bħala kittib u direttur ta' drammi li kienu jikkritikaw ir-reġim komunista Ċekoslovak. Bħala president u wara tranzizzjoni ta' Ċekoslovakkja għal pajjiż demokratiku ibbażat fuq is-suq ħieles bi partiti differenti. Iżda wkoll il-qasma kwita tal-pajjiż f'żewġ stati ġodda, jiġifieri r-Repubblika Ċeka u l-Slovakkja fit-93 dan għalkemm hu kien kontrija. U kien igawdi stima kbira minn politiċi internazzjonali fejn l-ex-President Amerikan Bill Clinton kien ikkumparah ma' Gandhi u ma' Martin Luther King. Il-qorti tal-familja kellha qudiemha każ ta' annullament minn mara u raġel li żewġu wara ftit xhur li kienu ilhom jafu lil xulxin.
Fis-sentenza li tal-imħallef Noel Kuxkiri jaċċetta l-fatt li dan iż-żwieġ sar fis-saħħna tal-mument u f'atmosfera ta' vaganza tal-ħolm fil-Ġamajka. Iżda wara l-vaganza spiċċat u l-koppja rritornat Malta, ir-raġel u l-mara induraw li ma ridux verament jgħixu flimkien.